il-ġimgħa ġiet infakra l-festa tal-31 ta' Marzu tal-1979, il-ġurnata li fiha l-Ingliżi telqu minn pajjiżna għal kollox hekk kif kien intemm il-kuntratt tal-bażi militari Brittanika f'Malta. Iċ-ċerimonja ta' tifkira saret il-ġimgħa filgħodu madwar il-monument fil-Birgu, ċelebrazzjoni li kienet tinkludi parata mill-Forzi Armati ta' Malta flimkien mal-banda tal-Forzi Armati ta' Malta. Għaċ-ċerimonja attendew l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż, il-President ta' Malta George Vella, flimkien mal-Prim Ministru Robert Sabela u l-Whip tal-Oppożizzjoni Robert Kutajjar. Il-President ta' Malta George Vella spezzjona il-Gwardja tal-Onur fejn imbagħad l-ogħla awtoritajiet ta' pajjiżna telgħu viċin il-monument fejn poġġew bukketti fjuri. Fi snin 70, il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Dom Mintoff kien ġedet il-kuntratt mal-Ingliżi mill-1974 sal-1979 biex bekk Malta kompli tisservi bħala bażi militari. Iżda mbagħad fil-31 ta' Marzu tal-1979 telqu minn Malta l-aħħar bastimenti Ingliżi u bekk Malta ma kienitx għadha bażi militari.